Proprjetà li nbniet fl-1861 fi Triq Santa Marija f'Taslima aktar se titwaqqa biex tinbidel fi proprjetà ta' 8 solari li aktar tintuża bħala lukanda. Id-deċiżjoni mistennija tittieħed għada mill-awtorità tal-ippjanar u aktarx li l-proġett jiġi approvat kontrarju għal rakkomandazzjoni tas-Suprintendenza għal Wirt Kulturali u 40 resident jew entità oħra, inkluż il-Kunsill Lokali ta' Taslima, illi oġġezzjonaw. F'konferenza tal-aħbarijiet konġunta fl-imkien għall-ambjent aħjar u Sliema Heritage Society talbu lill-awtorità tal-ippjanar biex ma tkunx responsabbli għal iktar erda tal-wirt illi fadal f'Taslima. Il-periti Tara Kassar u Edward Said qalu li ma jistgħux jifhmu kif l-indikazzjonijiet huma li se jingħata permess sa twaqqih ta' waħda mill-iktar residenzi antiki illi għad fadal f'Taslima. Mistoqsiet hija di, għandek is-sovrintendent qed jgħid li din hija proposta mhux adattata u d-dar għandha tiġi protetta bħala dar. U qed tiġi mid-direttorat stess tal-Planning Authority qed tiġi rakkomandata għall-approvazzjoni. Allura għada se jiġri. Jekk joħroġ il-permess għandna sitwazzjoni ma nafx għandna problema għax għandek hemm kontradizzjoni. Ma nistax inkomplu naċċettaw li l-awtorità dejjem qed tapprova żvilupp meta anke l-entitajiet professjonali, l-entitajiet li huwa d-dmir tagħhom li jagħtu l-opinjoni professjonali tagħhom bħal Superintendent of Cultural Heritage qed jgħidu li le din il-proprjetà hi ta' wirt storiku, hi ta' valur arkitetturali u għandha tinżamm u għandha tiġi protetta. Waħda mir-residenti li tkellmet magħna b'kundizzjoni li tibqa' anonima spjegat kif meta kien hemm bżonn li tagħmel xi xogħol żgħar fuq ġewwa tad-dar tagħha ukoll dar antika kellha bżonn tistenna proċessi burokratiċi u regoli stretti. Iżda din ir-residenza issa aktarx titħalla titwaqqa'. Il-periti ddeskrivew l-2017 bħala sena tal-biżgħal ta' Sliema minn dan il-lat b'ħafna applikazzjonijiet pendenti għal twaqqih ta' djar u residenzi storiċi jew antiki. Fost dawn residenza f'Imrabat Street li hija klassifikata bħala Grad 2 u li allura jfisser Grad 1 biss inqas mill-grad ta' protezzjoni li jingħata lil knejjes jew siti arkeoloġiċi.